inspiration. Għaxin l-izbaħ part ta' ġismek? Għajnejja. L-izbaħ part ta' ġismek, fejn? Bħalissa, xofti. Vera, vera. L-izbaħ part ta' ġismek, fejn? Ta' ġismi? Oh, you touch my tra-la-la. Aħjar tgħid il-mara. My ding-ding-dong. Patata. Il-patata. Vera? My life, it's potato. Kili għalulek? Iwa, di kulħadd. X'patata għandek? U kem niddeja ħida l-kommenti. Ma nħobx, vera ma nħobx. Xin l-izbaħ part ta' ġismek? Id-daħqa naħseb. Id-daħqa. For everybody.